Se jitressaq abbozz ta' liġi għall-approvazzjoni tal-Kamra tad-Deputati li se jikkriminalizza l-ittestjar tal-verġinità, dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg. Fil-fatt ġie spjegat kif din il-liġi se tagħti sinjal ċar kontra prattika diskriminatorja li tikkawża trauma, umiljazzjoni u ġieħ għan-nisa u l-bniet. Ġie spjegat kif l-ittestjar għall-verġinità huwa abbuż li ammont tal-vjolenza sesswali u m'għandu qatt jiġi tollerat jew aċċettat taħt l-ebda ċirkostanza. Intqal ukoll dan it-test isir bl-impressjoni żbaljata li wieħed jista' jiddetermina jekk tfajla għadx kellha interkors sesswali. Ġeneralment l-eżami tal-verġinità jkun impost fuq nisa u bniet f'soċjetajiet fejn il-ġeneru u meqjus bħala proprjetà ta' missierhom jew ta' żewġhom u għad għandhom ideat stereotipati dwar is-sesswalità. Fil-fatt medikament dan it-test m'għandu ebda bażi xjentifika waqt li jikser id-drittijiet tal-bniedem. Is-Segretarju Parlamentari temmet tgħid li b'din il-liġi se titwettaq wed oħra tal-Manifest Elettorali Malta flimkien u Malta bħala wħud mill-pajjiżi Ewropej se tkun minn ta' quddiem li jkollha din il-liġi kif irrakkomandat mill-Aġenziji ta' Ġnus Magħquda fosthom l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa l-ħu. Bħala pajjiż illi kif qed aktar kmieni jemmen f'dawn id-drittijiet huwa fid-dmir tagħna li bħala stat nipproteġu lin-nisa u l-bniet u għaldaqstant se nkunu qed inresqu dan l-abbozz ta' liġi li fih se nkunu qed inwettqu manifest miżura oħra tal-Manifest Malta flimkien u wkoll bħala parti mill-istrateġija tal-gender mainstreaming illi nkomplu insaħħu d-drittijiet tal-mara. Sa dan it-tant, Dr. Jurgen Dingli spjega r-reperkussjonijiet ta' persuni li jinsabu ħatja ta' dan ir-reat meta jidħol fis-seħħ. Il-pjena kemm għal dawk li jkunu huma fiżikament qegħdin jagħmlu l-testjar kif ukoll dawk li jassistuhom se tkun ta' pjena karċerarja bejn sena u 5 snin.